ta' jienat għal kandidat li jmiss li huwa John Baptist Camilleri li għal dawn l-aħħar 17 il-sena kien minority leader fil-lokalità ta' Marsa Scala. Issa John li huwa engineer aċċetta wkoll li jagħmel il-pass li jmissu dak huwa li jikkontesta għall-ewwel darba l-elezzjoni ġenerali. John. Mela, Mike, mela, għabel xej, nixtieq ngħid grazzi kbira lill-kaptana Dr. Simon Busuttil u l-tim kollu li għandu madwaru. Tal-fiduċja wkoll li wrew fija. Jiena ma nistax ma nsemmix li jiena propjament rabbejt għexht għal ħajti kollha ftit metri l bot minn Zonqor Point, jiġifieri ma nistax ma nsemmijiex illum l-ewwel opportunità li għandi meta għaddejjin minn din il-saga kollha tal-famuża Zonqor Point. Ġifiri dikka kienet xi ħaġa li għadna ħdejn biha u nisperaw li forsi jkollna xi affarijiet pożittivi ma nafux. Eżatt, inti għad 17 il sena, fil-fatt jiena propjament insertajt ukoll li kienet meta ħilsen ilu li konna wkoll fl-oppożizzjoni u jiena dak iż-żmien ma kont involut fl-ebda organu tal-partit u ġejt imsejjaħ ukoll dak iż-żmien sabiex nikkandida ruħi għall-Kunsill Lokali. Minkejja li ma kelli ebda background dħalt għall-Kunsill Lokali u nista' ngħid li għal sitt leġislaturi dejjem ġejt elett u dejjem tajt dak li stajt lill-partit u wis iktar il-komunità ta' Marsa Scala. Kienet esperjenza sabiħa, kienet esperjenza ġdida u dana qed inħoss li qisu għalija ħajkun it-tieni pass filli kont qed nilab fl-ewwel diviżjoni issa ħammur fil-Premier u hekk qed inħoss li ħanagħmel. Kif għamilt dawn it-18-il sena li jien dejjem għamilt ħilti biex nisma' n-nies u nipprova nagħti dak kollu nista biex in-nies ikunu moqdin aħjar. Inwiet li f'din id-diviżjoni li ħan nilab fiha ħan nipprova wkoll nagħmel ħilti. Xtaqt naqsam esperjenza. L-istess ġiex kelmiet imma biddilt dak li kelli xi ngħid. Jiena niftakar li kif ġejna minn Taqali wara l-aħħar telfa tal-elezzjoni, jiena kont hemmhekk qed ngħin il-partit bħala aġent u mmur id-dar u nsib it-tfal kollha bikmin. U l-mara wkoll ovvja qegħdin hawn insomma llum jgħinuna. U qattulhom x'ġara jien, ġara xi ħaġa, qalu li le, qalu li speċi għax ntlifna u ma tlifniex u qettulhom taqtaw xqalbkom, dana x'jista' jagħmel għar, speċi jemmin serħu moħħkom għaliex ħanibqgħu għaddej, il-pajjiż jibqa' għaddej. Ħajkolli nammetti illi I prove I was very wrong, għax qatt ma rrealizzajt illi f'daw is-sentejn u nofs ħanerġu' morru daqshekk lura. Ħammorru daqshekk lura kważi kważi qar milli ħadd ħaseb. Xi ħadd ħaseb li trasparenza li semma ħad tkun daqshekk ħażina, xi ħadd ħaseb illi dis-serjetà kollha hija daqshekk fażolla. Esperjenza qed magħha l-ġimgħa l-oħra. Jiena nħossib pereżempju waħda mill-affarijiet li nħossib hija id-dwal tal-lokalità tiegħi. Hemm proċedura biex tapplika l-bozzoz u hemm ilha stabilita snin. Waħħalna bozza u ovvjament għadha mhix ikkonnettjata tiġi persuna isma' qalt li tieni l-fine number ta' tal-fine number x'tanbih inti din. Qalt li għax jiena qalt li naf it-tali, qalt li dana mala jaqdina u jqabbadilna. U jiena qed nibżgħal li din l-istil ta' amiċerix dilettantesk tmexxija qiegħda across the board. Kull fejn tħares fit-tmexxija tal-gvern qed inħoss jien issa jien qed nuża l-bozza. Imma da stat ta' fatt. Il-bniedem naf minnu, kulħadd hu magħruf u mhux ħansemmiħaw, imma il-biża' hija li waqgħajna fil-politika. Tmexxija ta' pajjiż daqshekk absurda. U jiena dak li nara differenza kbir bejn il-partiti u għalhekk inħossni komdu naħdem f'dal partit ed għaliex jekk xejn urejna biċ-ċar illi kull meta konna fit-tmexxija aħna s-serjetà tiġi qabel il-paroli li jsemmu is-serjetà hija u l-onestà it-tnejn li huma huwa il-base tal-partit, imma kif nistgħu aħna nitqu bin-nies isna qed nirrepjaw kollox sabiħ u mbagħad niġu għall-fatti u naraw dar niżrijiet kuljum u kull filgħodu nisimgħu b'xi niżrija u skandlu kbir qisu xejn mhu xejn. Isni qed inħoss jien li daw m'għadhomx jistħu tilfu l-nies tħija, imma hemm fejn taqaf livell minn daw il-pajjiż, il-Prim Ministru qisu ħadd ma jistħi. Imma possibbli. U dik waħda li jiena teġġiġni li għandi bżonn nagħti input għal issa l-pajjiż ukoll għall-partit sejjaħ li, l-ewwel partit sejjaħ li għall-lokalità tiegħi u issa sejjaħ li għan-nazzjon. U jiena qed inħoss illi għandna challenge quddiemna m'għandniex naqtaw qalbna, jiena ġifieri konvint illi għaw tim biex nkomplu wett u dak li nbeda f'daw is-sentej u naħseb illi għandna ċans illi nagħtu risposta. Nibqgħu mixin kif aħna, irrid ngħid
l-istil ta' Simon daw is-sentej naħseb qed juri biċ-ċar kull ġurnata kemm qed juri l-onesta u s-sinċerità, jiena ma' Simon kien hemm momenti fejn mort inkellmu u anke kważi mhux kważi kpejt miegħu, naħseb m'għandix għal fejn niddejjaq ngħidha din, għax esprimejt ċertu weġat li jien kont inħoss. Imma bniedem li jisimak, u bniedem onest, u bniedem serju, u l-pajjiż dak li għandu bżonn, bniedem li onest u serju ta' veru ma. Fimni jina naħseb illi hemm ħafna xi tajt, però imwiegħed li ħanimpenja ruħi u jalla l-laqda li għaw bejnietna tibqa' tiżdied u tibqa' tissaħħaħ biex meta tiġi għas-sewwa l-prova nagħtu risposta lil kulħadd li aħna kapaċi ħafna iktar min qed imexxi dan il-pajjiż. Grazzi. Grazzi ħafna, grazzi.